Net News jinsab informat li l-partnership li hemm bħalissa bejn l-Isptar Mater Dei u l-Isptar Privati qed jaffaċċja problemi serji kif issa anke l-operazzjonijiet li jsiru f'dawn l-isptarijiet qed jiġu kkanċellati wara li dawn ma rċevewx il-fondi mill-Gvern. Lura f'Jannar tal-2025 il-Ministeru tas-Saħħa kien ħabbar sħubija bejn l-Isptar Mater Dei u sptarijiet privati biex dawn jieħdu taħt idejhom operazzjonijiet li ma jeħtiġux operazzjonijiet komplikati. Dan plan li jitnaqqas il-pis minn fuq l-isptar ewlieni ta' pajjiżna. L-ispiża ta' dawn l-operazzjonijiet jitħallsu mill-Gvern. Dan l-istazzjoni jinsab informat li dawn il-pagamenti mhux qed isiru b'mod regolari tant li jista' qed jitħassru ċertu operazzjonijiet. Fil-fatt persuna li kien skedat li jidħol jagħmel operazzjoni matul il-jum ġie informat li l-operazzjoni tiegħu ġiet imħassra. Minn Settembru inni nistenna biex nagħmel operazzjoni. Fil-fatt irċevejt biex nagħmel ukoll il-pre-op. Il-ġimgħa l-oħra morna fi sptar privat fej qalu li ovvjament se ssir llum. Illum morna l-isptar u sirna nafu li l-appuntament ġie mħassar. Ovvjament rid inkun naf għaliex ħarġet waħda mid-direttriċi u qalt li kontijiet minn Mater Dei mhumiex jitħallsu. Ovvjament jiena rajta ġusta u nixtieq inwassal dal-messaġġ biex forsi il-Ministri ma jilagħbux bis-saħħa tan-nies. Din il-persuna ilha madwar 7 snin li bdiet it-trattament u d-dewmien ta' din l-operazzjoni se jħalli impatt fuq il-proċess lejn fejqan komplet. L-operazzjoni kellha ssir Mater Dei, però ma nafx għal liema raġuni ovvjament batu għalija minn sptar privat biex nagħmilha fi sptar privat. Snin ilu ovvjament bdejt il-kura, f'Settembru għamilt parti minna illi ovvjament il-professur għalli ovvjament irid isir dal-intervent li qed ngħidilkom tal-lum. U ovvjament illum se jsir. Inizjalment l-operazzjoni kellha ssir f'Mater Dei, però eventwalment sar jaf li din se ssir fi sptar privat u kien prepara mentalment u fiżikament biex jagħmel din l-operazzjoni biex kollox sfuma fix-xejn. Din il-persuna tkellmet ukoll mal-Ministeru tas-Saħħa biex tistaqsi dwar din is-sitwazzjoni, però baqa' ma rċieva l-ebda risposta. Inti minn naħa tiegħek provajt tagħmel kuntatt mal-Ministru tas-Saħħa? Iva, provajt inċempel, però għal raġunijiet ma għaddewniex. Marija Borġ, Net News.